It-temp sabiħ tas-sajf qed ikompli jwassal biex aktar immigranti jażlu li jitilqu minn pajjiżhom u jaqsmu lejn l-Ewropa. Bl-Armata Maltija ssalva grupp ieħor ta' 37 immigrant. Dan l-aħħar grupp ta' immigranti ddaħħal f'Boiler Wharf ftit tal-minuti wara nofs il-lejl. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa grupp separat ta' 46 immigrant iddaħħal Malta wara li ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta. Il-proċess biex dawn l-immigranti jinġiebu f'pajjiżna beda kmieni matul il-jum ta' Tnejn meta l-AFM ħarġu l-barra fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta wara li daħlu rapporti li l-immigranti setgħu kienu f'diffikultà. Dawn l-immigranti għadhom qed jinżammu f'pajjiżna bit-total ta' dawk li waslu s'issa f'temp ta' 3 ijiem jgħoddu għal 83. Ma' dawn iridu jiżdiedu it-78 immigrant li daħlu Malta fl-14 ta' Lulju li għadda.